kulħadd. Nsellem lilkom, ġurnalisti, u dawk kollha li qegħdin isegwuna fuq il-mezzi soċjali. Illum xtaqna nitkellmu dwar kif il-Partit Nazzjonalista miegħu kollox bit-terms and conditions. Fl-2017 il-Partit Nazzjonalista għamel koalizzjoni tal-konfużjoni, però 5 snin wara lanqas għandhom bżonn ikunu f'koalizzjoni sabiex jintilfu fl-istess konfużjoni. Il-Partit Nazzjonalista f'din il-kampanja elettorali ħareġ manifest darbtejn, 3 u spiċċa kulħadd konfuż. Daqqa jgħidu li għandhom 700 proposta, daqqa 500, daqqa 550. U kull darba li matul dawn il-ġimgħat inqabdu jagħmlu xi żball. Bħal medednilhom pereżempju li Għawdex ilu b'uffiċċju tal-Malta Enterprise mill-1996. Jerġgħu jidħlu fil-manifesto jagħmlu edit and republish. U allura rajniha wkoll tiġri bi proposti li lanqas biss jifhmuhom huma stess u saħansitra meta jiġu biex jitkellmu il-kelliema tal-Partit Nazzjonalista jew juru li għandhom nuqqas tarfien fuq l-istess manifest jew jitfixklu bejniethom. Eżempju, Peter Aġus jgħid illi hemm 12 proposta fuq id-drittijiet tal-annimali li Gvern Nazzjonalista jdaħħal fl-ewwel mitjum, mbagħad issegwi l-parir tal-kap tal-Oppożizzjoni, tmur tafas search fuq l-istess manifest u ssib li hemm biss 3 proposti. Jinsew il-kaċċaturi u n-nassaba u malajr jidħlu jaraw kif idaħlu xi ħaġa dwarhom ukoll. U allura din qed toħloq żgur konfużjoni fost il-votanti u fost anke l-kelliema tagħhom. Il-konfużjoni però nemmen illi għandha raġuni. Raġuni illi trid taħbi it-terms and conditions. U se nsemmi ftit figuri sabiex nispjegaw x'ridu ngħidu bija tat-terms and conditions għaliex tajjeb illi n-nies ikunu jafu xi sarra fil-Partit Nazzjonalista. Jekk wieħed ifittex il-kelma iżda fil-manifest tal-Partit Nazzjonalista issiba 87 darba. Jekk tfittex il-kelma kriterji issiba 49 darba. U l-kelma konformi qiegħda 41 darba. Imbagħad hemm suġġett, jekk, fil-każ, sakemm, dawn isibhom 60 darba. Ġifieri, meta wieħed ħares lejn il-manifest tal-Partit Nazzjonalista, jiġi dejjem b'kundizzjoni. U allura kif anke l-poplu esperjenza meta il-Partit Nazzjonalista kellu ċans ikun fil-gvern, ma tafx fejn qiegħed miegħu. Il-Partit Nazzjonalista flok jagħtik jeħodlok. Eżempju prattiku pereżempju, żgur li l-kollega Ministru Clyde Caruana ikun qiegħed jelabora wkoll fuq dan is-settur u dawn l-inizjattivi. Jekk wieħed iħares lejn x'hemm bżonn tagħmel biex tieħu vantaġġ fuq taxxa jew ikun jista' japplika għal xi skema, negozju taħt Partit Nazzjonalista fil-Gvern irid ikollu ċertifikat tal-ESG. Din tissemma fi 32 proposta tal-manifest tal-Partit Nazzjonalista, waħda minn kull 15 jiġifieri fiha din it-terms and condition. Tajjeb li wieħed ifakkar kif din iċ-ċertifikazzjoni il-Kummissjoni Ewropea titolbu biss minn kumpaniji li jimpjegaw aktar minn 500 ħaddiem. U allura wieħed jista' jifhem kif fuq naħa wieħed jagħti l-impressjoni li ser jgħin in-negozji. Mentri b'kundizzjoni bħal din qiegħed jintrabat li fil-verità mhux talli ma jagħtikx iżda talli
jieħodlok. Nistgħu nagħtu numru ta' eżempji oħra. Jekk hux l-energy audits pereżempju li diġà qed ngħinu lil min jagħmel dawn il-proċessi li jiswew inqas minn 2,000 euro, ċertu każijiet jiswew iktar minn 3 darbiet jew 4 darbiet daqstant. U wara s-26 ta' Marzu se nibdew nħallsu l-ispejjeż kollha tan-negozji micro u żgħar. Apparti minn hekk, il-Multi-Enterprise minn żmien għal ieħor tħabbar u tniedi skemi sabiex tgħin in-negozji anke f'dan ir-rigward. U dan waqt li n-negozji ħajkunu qegħdin igawdu minn roħs ta' 10% fir-rata tat-taxxa. Min naħa l-oħra l-Part Nazzjonalista anke hawnhekk jgħidlek ara l-ewwel għamel dawn ir-rapporti u dawn il-proċessi minn butek, imbagħad jgħidlek implementa ir-rakkomandazzjonijiet, ġib iċ-ċertifikat u tersaqx għal roħs fit-taxxa. Jiġifieri tista' tidħol għal spejjeż u tispiċċa xorta ma tieħux ir-roħs fit-taxxa mal-Partit Nazzjonalista fil-Gvern. U allura tajjeb illi wieħed ma jaqafx ma' argumenti u kummenti li qed nisimgħu il-Partit Nazzjonalista li aħna pubblikajna l-manifest. Imma tajjeb li wieħed jagħmel propju kif qal Bernard Greco jafas is-search button jidħol u jivverifika kif dawn il-kliem li fil-verità huma terms and conditions se jkunu qed japplikaw fuq il-proposti illi huma kitbu. U dak ifisser illi il-Partit Nazzjonalista ma jistax jagħti futur sabiħ lil dan il-pajjiż. Dak ifisser illi l-Partit Nazzjonalista mhux talli ser jagħtik imma ser ikun qiegħed jieħodlok. Grazzi Ministru, l-għodwa tajba l-kulħadd. Dalgħodu xtaqt nerġa' naċċenna l-fatt illi jidher bl-aktar mod ċar illi l-Partit Nazzjonalista minkejja li preżenta l-manifesto elettorali tiegħu u diversi verżjonijiet tiegħu jidher ċar illi għandu diversi żbalji jew ossija ma kienx preparat għal proposti li kien qed jippreżenta tul dawn l-aħħar jiem. U se nagħti ftit fatti dwar dan. Il-bieraħ intom li forsi issegwu id-dibattiti li jkunu qegħdin jiġru, filgħodu kellu wieħed ġewwa l-Kamra tal-Kummerċ u l-kelliem għall-Partit Nazzjonalista kien Graham Bencini. Fil-għaxija mbagħad kelli ieħor fuq Extra fejn hemmhekk il-Partit Nazzjonalista kien irrappreżentat minn Jerome Caruana Cilja. L-iktar ħaġa kurjuża f'dan kollu huwa li l-kelliem ewlieni li kien għadu jokkupa sissa siġu fil-Parlament l-Onorevoli Mario De Marco li minn hawnhekk insellimlu sissa huwa mistur minn din il-kampanja u għadni qatt ma smajtu jitkellem fuq il-proposti tal-Partit Nazzjonalista, każ interessanti ħafna għalfejn dan mhuwiex jiġri. Imma ħanitkellem fuq dwar dawn id-debates li kelli. Nibda b'dak ma' Graham Bencini fejn konna qed nitkellmu fuq il-proposti tal-Partit Nazzjonalista dwar il-corporate tax. Hemmhekk issemmiet l-ESG, jiġifieri l-Environment, Social and Government Framework, ta' kif il-kumpanniji jridu jkunu konformi magħha sabiex ikunu jistgħu igawdu mit-tnaqqis fit-taxxa. Partit Nazzjonalista qiegħed jgħid li tnaqqis fit-taxxa l-kumpanniji jrid ikun qiegħed allaċċjat ma' din. Nibdew billi ngħidu li l-kumpanniji li huma konformi magħha sallum il-ġurnata tgħoddhom fuq id waħda. Ma lil minn hekk u rridu eventwalment naslu l-hemmhekk, meta ġie mistoqsi l-kelliem ma xi tfisser ESG. U id-deskrizzjoni li tajja isma' pereżempju li kumpanija flok tbelek li kell ġo kaxxa tal-plastik tbeħħulek ġo kaxxa tal-ġeblew. Ġifieri, u meta mistoqsi aktar dwar x'inhuma l-ESG, ir-regoli l-kriterji baqa' jdur mal-kaxxa tal-kartun jew flok il-kaxxa tal-plastik. Naħseb illi l-affarijiet meta wieħed ikun qiegħed ipinġihom bħala proposti, irid jidħol f'ħafna aktar dettall jekk verament irid jitwemmen
fuq dak illi jkun qiegħed jgħid. Għax kien jidher bl-aktar mod ċar illi il-framework tal-ESG lanqas l-istess kelliem ma kien jaf fuq xiex qiegħed jitkellem. Fil-għaxija mbagħad fid-debate fuq Extra ma' Jerome Caruana Cilja staqsejtu dwar proposta oħra tal-Partit Nazzjonalista illi naħseb illi minn proponija assolutament ma għamilx il-homework tiegħu. U staqsejtu bl-aktar mod ċar kemm ser ikunu qed jiggwadanjaw dawk in-nies li huma fuq il-paga minima mill-proposta tal-Partit Nazzjonalista f'dak li għandu x'jaqsam il-kreditu ta' taxxa. Il-kellim sintendi u tistgħu taraw il-fermat kellu fervur fuq dak il-ħin bil-kemm tani ċans nitkellem li tant anke l-preżentatur qabżitlu iżda baqa' qatt ma wieġeb il-mistoqsija. U nista' nifhem għalfejn ma wieġibix il-mistoqsija. Illa għaliex meta titkellem fuq kreditu ta' taxxa jrid tkun hemm taxxa xi tkun qiegħda tiġi mħallsa. U allura jidher bl-aktar mod ċar illi il-Partit Nazzjonalista għal darb'oħra reġa' nesa kompletament il-minimum wage earners. U din mhix qed ġrat l-ewwel darba. Ġrat, rrid infakkarkom, illi meta l-Partit Nazzjonalista kien għaddu fil-Gvern lura fl-2012 fil-budget li kienu ppreżentaw mbagħad m'għaddix, dakinhar kien nesa kemm jaqilgħu il-minimum wage earners u saħansitra kien spiċċa intaxxhom. Kien propju meta tħallna fil-Gvern fl-2013 illi rajna li l-minimum wage earners ikunu eżenti. U bil-proposta ta' issa l-Partit Nazzjonalista qiegħed jinjorhom kompletament. Għaliex? Għaliex bil-kreditu ta' taxxa tagħtih jekk dak li jkun qed iħallas taxxa u l-minimum wage earners ma jħallsux. Mela l-anomalija jew ossija li wieħed jinjora, aktar milli anomalija wieħed qed jinjora dawk kollha l-aktar li għandhom bżonn il-minimum wage earners, kompletament injorati. Se nkun qed nispjega wkoll imma kif mhux biss ġew injorati, imma saħansitra se jkunu qar milli qegħdin illum. Imma mbagħad fuq in-naħa l-oħra min jaqla l-aktar f'dan il-pajjiż, jiġifieri dawk illi għandhom iktar minn 60,000 se jkunu qed jingħataw 2,000 euro lura. Mela dan huwa każ klassiku u ċar ta' min għandu jingħatalu aktar u min m'għandux jittieħidlu saħansitra il-ftit illi għandu. ċar daqs il-kristall. U nispjega għalfejn. Jekk tmorru ftit lejn dak li qal l-Onorevoli Jason Azzopardi ftit tal-ġimgħa ilu ikkonferma s'issa l-Partit Nazzjonalista għadu ma ċaħax dak li qal l-Onorevoli Azzopardi illi iċ-ċekkijiet illi nagħtu ser jifqu. Iva, ħadd ma ċaħadha mill-Partit Nazzjonalista illi dawk se jibqgħu jingħataw. U allura dak li qal Jason Azzopardi huwa ċar illi dawk ser jifqu jingħataw għax qal il-proposta tagħhom ta' kreditu hija aħjar. Il-bieraħ waqt id-debate Graham ukoll ma kkonfermax illi daw se jibqgħu jingħataw. Fil-għaxija wkoll meta rġajt staqsejt lil Jerome u anka fuq post li jagħmel il-bieraħ tlula assolutament ma kkonfermax illi dawn se jibqgħu jingħataw. Mela hija ċara illi dak illi qegħdin nagħtu aħna permezz tar-rifużjonijiet il-Partit Nazzjonalista se jwaqqaf għaliex minflok qed jaraw li jagħmlu din is-sistema ta' kreditu. Mela ħajneħħu miżura biex idaħħlu oħra. Il-problema b'din il-miżura li ser idaħħlu hija li minimum wage earner mu ser ituħ xejn, jekk ma tħallas taxxa, ma tistax tagħti kreditu ta' taxxa. 10% fuq 0 taxxa, 0 jibqa'. Mela l-minimum wage earner se jeħdulu iċ-ċekk u mu ser ituħ xejn. Il-kumplament tal-ħaddiema l-oħra li se jeħdulhom iċ-ċekk u mbagħad se jtuhom xi ħaġa lura imma xorta fil-but se jkollhom anqas. Nerġa' ngħid li 115,000 ruħ jew 46% tal-ħaddiema se jkollhom anqas dħul minn dak illi għandhom illum. Fil-waqt li mbagħad 96% tal-ħaddiema, 96% tal-ħaddiema se jkunu qed jieħdulhom iċ-ċekk sabiex dik in-nefqa mbagħad
21 miljun jallokawa biss fuq 10,500 ruħ. U bejnietom dawk jieħdu madwar 2,000 euro kull wieħed. Aħna ma naħsbux illi din hija ġustizzja soċjali, il-Partit Laburista jkompli jisħaq illi iva mitkabbir ekonomiku irrid jiekol kulħadd għaliex f'dan il-pajjiż ix-xemx titla' għal kulħadd. Nirringrazzjakom.